nippreparaw ruħna l-ikla tal-mulej, kont qed naqra dal-aħħar li fil-Ġudaizmu l-irġiel Lut filgħodu għandhom xi talb li hija ħaġa tajba, però talb li bażikament jirrepetuh jisom qegħdin jgħidu Salva Regina li mhix xi ħaġa tajba xejn. Għax it-talb għandu jkun ġej mill-qalb. U fost it-talbiet li jitolbu l-irġiel Lut hija din, ħanajda bl-Ingliż. Jgħidu 3 talbiet. Blessed are you, God, our Lord, King of the universe, who has not made me a Gentile. Blessed are you, God, our Lord, King of the universe, who has not made me a woman. Blessed are you, God, our Lord, King of the universe, who has not made me a servant. Miġburin mal-mejda tal-Ewkaristija li tfisser ringrazzjament. Għal xi issa nirringrazzjaw dal-għodu lil-mulej. Ħanoqogħdu nitkellmu u nirringrazzjaw għan-nazzjonalità tagħna li jien Malti jew jiena Brażiljani jew jiena Amerikani jew Ingliż, jew ludi jew mhux ludi. Se noqogħdu nirringrazzjaw għal-ġender tagħna, jekk aħniex irġiel jew nisa, ma jafux il-Lut fl-ewwel ktieb tal-Ġenesi illi kien Alla li għamel il-bniedem raġel u mara u tnejn għamilhom ugwali fi xbija tiegħu. Jew forsi noqogħdu niftaħru nirringrazzjaw lil Alla għal l-istatus soċjali li għandna jekk aħniex sinjuri jew inqas sinjuri. Fuq dawn ħanirringrazzjaw lil Alla. Fil-litra l-Galatin, l-Apostlu Pawlu jgħid hekk. M'hemmx la ludi u lanqas Grek, m'hemmx la rsir u lanqas ħieles, u m'hemmx la raġel u lanqas mara. Għax intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. Issa għandna xi ħaġa fuq xiex nirringrazzjaw. Aħna uniti, mawqudin, diversi minn xulxin, irġiel, nisa pajjiż differenti iva. Ma bejnietna hemm unità. Hemm għaqda. Ibda biex aħna kollha morna għandu bħala tal-laba. Ma ħadnielu xejn f'idejna ħli fid-dnub tagħna lil Kristu, le? U kien Kristu li bil-mewt u l-qawmin tiegħu tagħna ġustifikazzjoni, ħelisna minn nubietna u daħħalna fil-familja ta' Alla biex aħna jkompli jgħid għax intom il-koll ulied Alla bil-fidi fi Kristu Ġesu. Għal xiex ħanirringrazzjaw lil-mulej, jiena nissuġġerilkom li nirringrazzjaw għal Kristu Ġesu.